Ara, għawnek ma' uxej, sa' sammi, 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 Najdu l-kelma maġika. Abra! Imma tegħlix dik il-karta kienet fil-koma tal-mis. Mista xikun, daqs kien mumma daqqa l-koma mħa. Di, daw da affarijiet ta' barra minna. Isni stejbi ta' profil, eh? Viva, iżjed, iżjed. Issa, ħalini mitċajt. Qed naħsibha jekk nieħuġ da x-xogħol bis-serjetà. Iva. Għandi ħabib tiegħi qalli tgħidx kemm jaqla' flus mill-parties. Ċevvintax. Bil-maġija titqlax tiegħu int. Dik m'għadix moda ma taqbadx. Iva, taqtalux qalbu minn issa għadu li qasbeda. Min ta' qattrajtu jibda xi ħaġa lil dan u jkompleha. Ejja minn daqshekk għandek fit raġun. Imma l-maġija differenti għax nieħu gost nagħmilha. U x'hemm aħjar milli taqla flus minn xi ħaġa li tħobb tagħmel ta'. Imma inti taf kemm jiswa l-apparat tal-maġija, eh? Fa. Jinnat li forsi sellif li xiftit mill-kapital. Mela lili. Forsi mill-insurance forsi fa. Intom lilek tażmuni ċeski għawaj li ħaġa. U barra minnek mela jien se noqgħod ninvesti flusi fil-lotti xkun. Kemm il-darbet lek biex iġġemma xi ħaġa m'inti qatt ma smajt minni. Nan. Waqala, sara mill-li pjaċir toqgħod ħares lejja xejn tafa xi min issa niżilfe flus lilek. Ej jekk trid niżilfe b'kundizzjoni waħda. Li tagħtini persentaġġ beqleh li taqla. Imma jien self irrid mhux titħol xi raħol. Ara il-proposta tiegħi hija din. Peter Sikwieti abbaċċiniż biex jorganizza parties għal daw taparsi studenti li jiġu għaw Malta biex taparsi studjaw l-Ingliż. U fosthom qabbad lil Vanni Pule biex jagħmel ftit magics. Ejja kien tissir tajjeb għandi mnejn illi ngħid il-Peter biex jibda qabbad lilek. Tajjeb hekk? Allura kemm trid? Ara stenna stenna xi waħda sejjeb inti taf li dak qalbaqlu xi studja, eh? Pa, rajthom l-aħħar riżultati tiegħi, tajbin kien le? Tgħidli xejn, kemm passabbli hu. U tinsiex li għandek nejminnhom tista' ġiet tagħmilhom resets. Allura xi trid minni fa? Li tolli l-marki għallan għaz 20%. Għat ma jistajt li t-tifel ti għamu xakkant, enta? Alright, inwedek pa. Satemnu ġon. Tibżax, jek ma jżomx il-weda, jieqaf il-sussidju ta' self li sajtiħ innannu, eh? U barra minnek li kollok trotti flus kolla l-ura. Barra minnek, jirrit il-kollaborazzjoni ti għagħdin id-darba pa. Le, jena għalas biex nisilfu minnar kondizjoni. Le, naqbel miħak. Ġuda. Mela, issa se jkolli nitqanna ftifel buzullottista minn barra li huwa biċċa kummedjant ukoll. U le jaf jirreġ ta' John, l-iktar meta jiġi jibki għax brak. Mela issa nan, tajjeb li nitkellmu daqsxejn fuq il-flus. Ara, hawnhekk għandi lista tal-affarijiet li għandi bżonn. Preparata ġi ftifel mela. Għax tħadd flaqda tal-magicians. Fej sejja. Għax għandi ħafna x'nagħmel fuq il-kompjuter u m'għandix kienx naħli. Nisma'kom titkellmu fuq il-buzullotti. U tinsiex meta webbiltni bil-kompjuter intaf. Qed taqla flus minnu le? U fuq kollox jien użaha l-istudju. Jew biex tilab is-soliter bħal Viktorja. Isma' il-papa għandu raġun taf. Ma insomma, issa kif se nibqgħu fuq il-biċċa tagħna ngħid? Għadek ma tliex eżattament xi trid man. L-ewwel trid turini dat-trik tal-karta tal-lob biex ngħidek, eh? Issa allura trid nikxef is-sigriti tal-maġija. Le bejn nitla m'għandux ikun hemm sigriti, irridu naf dawn li xulxin. Trid turini kif tagħmel di tal-karta tal-lob. Issa kif? Jaqgħu qiegħda fin-nofs. Ara nisejra. Aha. Però ikollok titħol flaqda tal-magicians. Nidħol taf għax tajt kemm hawn nies li nixtieq nisserru. Iva poġġi bil-qiegħda. Issa ara din, għalli mirri tgħu. Pa, għandi x'nagħmel ja ħasra. Weja tiegħra di għax tajba vera tajba. Lesta, lesta. Iva hej jibda. Kabra, katabra. Rożet! Issa, ma taħsibx li kellu għallim tajba. Oh, kellu student tajab ukoll, mhux hekk? Isma' jmiskom taħdmu flimkien. Jien għatlu ma. Oh, ħallini ti, jien għaxi. Irrit mela l-nanna ja. Ma rix tiġbaħ il-missira kien. Tibżax, ħammu nara jim minġi. Veru taf, xej ma tiġbaħni jen. Ej, uħdeja. Possibli, u kont tiġbaħni xej, xej, xej? Xej, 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 kem kontar minnek. Hello, kifin, Tom, tajbin. All right. Patrick u Marko. Ara Tony. Edħol, Patrick, kollo sew. Ara Tony, Marija, mux edaw? Le, ħarġet. Noqot nistennija. Sedum ħafna, ta? No, bussorieta? Jgħaw,
Tittishti xie pittura, jgħu. Weja, tabanna b'dar, memlija pittura. Nofrilkom xie ħaġa? Xej, thank you. Ħanajd li kem artist taqtat li xie ħaġa. Maħjar li għara, aħjar kun għaw John u kol, meta ħsas. John! Imma, zgur ma tridu xej xie tej u kafe? No, xej, għadna kem. Ma kif kun jħuf tit hot chocolate? Tamillu xej, għadna kem għadna żewġ kafe. Pastizzju, pasta taqsix, bil-kolla krema. Ma neħu xejn, mela? Għajdi Marko. Hello, John. Għandu bżon pjaċir żgħir għasab il-stradini. Jiddependi kemm hu żgħir il-pjaċir. Ule, żgħir ħafna. Għandi ħabib tiegħi, taħseb li tafu, Abraham De Bono, se joħroġ għall-kunsill ta' dad-distrett. Smajt bih, qed jgħid illi ma jridx jara traba waħda f'ta' sliema. Ejja, mela se jkolli jixtri vacuum cleaner enormi tax. Ulti ma tafx dawn kunsiljera jwedu d-dinja. Ma vera, ta' da' Abraham huwa raġel fuq l-irġiel, u rajtu jinstess b'għajnejja jiġbor xi karta mill-art. Possibbli. Qatt ma rajtu jiġbor karti l-aħħar darba li kont miegħu, is-sur De Bono ġalli li nixbora karta u ċappa stidi. Biżejt perfekt, m'hemmx għal fejn dettalji. John Ritnajdek, fuq l-accounts ta' dil-ġimgħa, kellna l-promotion campaign li ġirat inna li ħaddit ħafna xogħol. Naħseb li tilħaq tlestieħ sada, allura inti ksabit għadha. Grazzi ħafna. Iva, fuq Abraham De Bono. Dana jixtieq li naħdimlu u se joħroġ għal daw l-akkwati. Allura, se saqsikom jekk hux possibbli forsi. Ftakart ħaġa oħra bil-ħaq John. Oda ħarbitli. Inti trid ftit xogħol ieħor. Jiddependi nkunx nista' naħdmu. U taħdmu żgur għax dana Rinalda għaz-Zoppardi biznes żgħira għandu. Kull ma jrid forsi l-accounts samilhom lu darba fil-ġiba. Skużi Marko, imma aħna mhux fuq Abraham De Bono il-kunsillier prospettiv konna qegħdin nitkellmu. Ekku, fil-fatt jiena ppjanajta. Illi nistiednu in-nies ta' dawn l-akkwati bil-lista naturalment. Nu għaw 15-15. Iġu għaw għek jihdu xie postit, xie pizza, u nibdaw fil-sittek, 15-16, 15-17, u nibqaw sejdin ek salaxi. Mistoqsija wahda, u minn se ħallas ta' dan ix-xogħol ta' l-ikjana. Ma jdu li ħaġa, għalfej dan ġib kollu fuq dara u l-kunsillier Abraham De Bono. Għaliex il-papadu kemm ordna 50 skip, u jekk il-kunsillier Abraham De Bono jitla, kun jistajjnu u biex jikriju ma dawn l-akkwati. Kont se ngħidilhom, ruħi, kont se ngħidilhom. Ma rridu naraw l-ewwel jekk se jaċċettaw. Jiena ma jinteressanix. Li tagħmilli pjaċir li. U pjaċir kemm xej kbir ma taħsibx. Istenna daqsxejn waħda. Marko, dana li qed tgħid inti mur kontra l-prinċipji tiegħi. U bata rax inti kwa qed tgħid ħabib tiegħek hemm xi ħaġa ħażina li kwa qed tgħinili ma narax li hemm xejn ħażin. Il-fattu li Abraham De Bono qisu għax anke li kieku jrid ma jistax jiġbor karta minn mal-art, ma rajtx ħa saqsa lilu. Kont xi saqti jipprova jibdel fit l-image. Da żgur, issa jaħseb li hu xi six footer ħa. Isma' ħallina minn dan id-diskors, għadkom ma waġibtunix, minn se jħallas ta' dan ix-xogħol ta' dan l-ikel u ta' kollox. U mhux jien, ovvjament dan mhux żewġ pastizzi biċċa pizza u tazzambit kollox. Insomma, mhux se tagħmlu li pjaċir. U mela le, u l-ħmieġ li nqala. U nġib il-professional cleaners, xi taj John? Iva ma għajdli Marko, għaliex il-biċċa xogħol ma tagħmilx fid-dar tiegħek il-Madlina, żgur li għandek aktar spazju hemmhekk minn hawn. Diġà għalla lil mamma ma ċċettax, xogħol kassettura bdiet gerger qed se jħammġu d-dar kollha. Kemm inti bravu ruħi. Muġa għadna il-Madlina huwa bogħod wisq minn hawn in-nies taraw l-akwat ġo ta' sliema aħjar hux għalhekk. E bil-ħaq ftakart ħaġa oħra John. Inti trid tieħu ktar xogħol. Marko, mhux għaliex qiegħed tippruvattini li xka oħra, ma kollox sew naċċetta. Kundizzjoni waħda ma? Għajdli. Li dana x-xogħlijiet kollha li semmejt li ma jkunux wedded firħa. Isma, tistgħu tgħidu li se jgħodu jagħmlu waħ 15 minn ruħha u neklaw pittura sabiħa l-akkristall xejn ma waw. Iva, naf x'nagħmlu. Trid nistiednu lil Vanni Pulè. Jagħmel daqsxejn magic u tgħidx kif itir il-ħin. Tajba l-idea. U le għax ma nitalmux nagħmlu xi ħaġa jiena hawn intant. U bekk du franka għal flus. Pa. Ma kif nan? U issa naraw. Ja, u inti tamel il-magic li. Iva, għadek ma tafx kem sirt nitgħallem nagħmel magics, u għadek ma tafx kem sirt naf nisparixxi nies, Marko. U ċerti karti tal-lok. Mela f'demna. Mela entertainment għaddu nuru l-glorja ta' Abraham De Bono.
bel magia. Jina se kollim, mura xanna appuntament, nu ringrazzja kafna. Mxi morri. Iva, papa, u ti ċempe li l-mama biex tejdi għalli jaċċettaw li l-parti sira unek, għax nejdu għa 50 skip, jekk jikru għam għallu til jaflu s-sew, le? Barra, spiċi, ċaw, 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 Insomma, wara kollox ma tagħlafx affarijiet kbar wis, Marco. Daqsxejn magic? U int kemm għandek jisinek jekk m'għandha ħaj, x'li tissemmi għall-maġija, eh? Mhux biżejjed se jkollna l-barranin f'darna. U intom x'tip ta' magic beħsibkom tagħmlu? U dik mhix problema, Tony fejn hu dak jekk tip ta' trick, sajt. Komplika l-ħajja taf par. John, forsi jkollna suċċess. U ma tafx kif xi ħadd mill-mistednin jitħajjar jistedilna xi parti. Arani sejra, naħseb John dal-waqt ikollok titlaq intu koll. Għaliex? Issa tara. Ora, nara. Poġġejt il-karti, ma dak it-tricks li nistgħu nagħmlu. Iviva, ħalli nara, da xej. Ma rridu nit-treni għaw ftita. Qabel xejn, min se jkun il-preżentatur u min se jkun il-vale? Mhux ovvja nan. Le xejn mhu ovvju taf. Ara. Dan tiegħi, mingħajru ma tagħmel xejn. Fil-każ inti rad. Sarata waħdi. Għadek ma tafx kemm jiswa l-apparat biex tagħmel dawk it-tricks intux. Għax għal jien se tikkonfondi, niddobba bli għandi. Ejwa, tiddobba b'daftik il-ftit boċċi li għandek u karti tal-lob ta' tfalux. Għaddej tant labra katabra magic shop, tajċ kemm għandu apparat sabiħ. Li ma rridx ibeħħom għax qal li jiena m'inhiex membru. Tara għandek bżonni. Jan ngħidu li għandna bżonn xulxin, għaliex jien għaddik irċevejt iċ-ċek tal-pensjoni. Fimtek na. U qablu gost meta tifhimni. Ora, m'hemmx problemi. Is-serata ntellgħuha flimkien u ħadd ma jagħmilha ta' barra. Bravo, kemm taf tirraġuna. Issa jimporta jekk is-sinjur ħallina ftit għax dawn huma segreti professjonali. Għalhekk qed tgħid Martes. Tajba wkoll din. Dari u tkaċċun il-barra. Ciao ciao! No business like show business, like no business I know. Ciao! U issa sinjuri, nippreżentalkom l-ikbar illużjonista li qadder fl-Ewropa, ġej mill-Asja. Allo, allo, allo! Grazzi, signori, grazzi. Għalikom il-lejla se nibda b'dan it-trik ħafif ħafna għara se nisparixi dan il-maktur. Attenti, signori! Attenti, ħeffa tal-idejn u erq tal-għajnejn! Arzu, arzu, ekku, ekku, għanfuħ li għadda? Najti kena maġika? Abra katabra! Sarxin! Bicċati derġom! Kondun na ma naraw ta' da' sekka ċajtu! Ija ma naraw ti għara! Mela, signori, għalla għonek għadikom għandi trik zaħir ammiraw il-lob tal-karti. Attenti, signori! Attenti! Ma, ħalli najdi, għajdik ta' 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 ċej dik għalija, kienet ċajta zaħira sinjuri biex timdaw s-serata b-mod. Għalli nżommu għalegri. Issa, għawnek għandi trik verament. Attenti sinjuri, tenu għatrik diffiġi l-ismu, għadu ġej bil-Orient. Nħawdu daqxej il-mazz. Sinjura, issa biħa ferm ta' għana ta' n-nofs. Għazde karta? Iva. Iviva. Ħares leja, tajt li xini. Tajt lu. Ġibu ġef il-mazz. Ekku, prosek, nħawdu daqxej il-mazz. Ekku, biex ma tħadd. Attenti, taqalaw xajnejkom minn fuq, sinjuri. Nirikmandalkom. Issa najt il-kelma maġika. Arba katarba! Ettajt ħażin, Tom! Le. Abra katabra bil-maqlub! Arba la! Jo kella tiduni najt. Drif repok divan! Jo, samba di mi fejlajta, Tom! David Copperfield bil-maqlub! Jo kella press li għanna udjenza purament maltija lejla najdu wahda bil-malti. Ivi, viva! Nuaħ, nim, arabat! Mandu najtu xini? Ta' barra minnaw bil-maqlub! Bravo, bravo, Doni, bravo! Doni, ja, ġella dok il-trop tal-karti, se toqton il-kursi ta'w! Tajjeb, ma nissi senjura, ħares fiss li il-mazz. Ħarsulem, ħarsulem! Immaġina l-karta li għazilt. U bil-poteri mentali li se jgħaddili dan il-raġel, jiena se naqtex kienet il-karta tiegħek. Qed inħoss il-vibrazzjonijiet għaddejjin, qed inħoss il-vibrazzjonijiet għaddejjin!
Naħseb li l-mazz għandu l-mulor ibsir wis. Jew it-trikki biss isqaltawni għal. Jew it-trikki biss isqaltawni. Jek tippermettu li issa se nagħmlu lkom it-trikki jiena. Ġew ġib għas-sinjur tagħna tal-Maġġi. Hawnhekk għandi din il-monita li tkompom tħarsu lejha. Missa missa, missa. Ħarsu lejha. Munita din. Ħarsu lejha, iktar ma tħarsu lejn għajnejja, lejn idejja iktar tistgħu taraw s-sanabel. Indaħħalha hawnhekk naqbada u s-sinjorina se tagħmilha għam tutom fuq u barret! Mbagħad insibu għal waslet wara widnejha. Ċaw ċiba sinjuri! Mara sib tidaqgħa proppos bil-maġija nan. Daqs kemm se tagħmel int bil-pettura. Il-bib! L-liżar waħda tmur tiftaħ. Jiena naħseb li se twaqgħuni waħda ċajt nobis ma' Marko, eh? Aħna bdu tgħidu l-verità. Hello ora Victoria! Jiena tilha. Okej. Ara Marija, kif inti sittek darba? Saftitilu kont arrajt, missa tinħossni daqsxejn ma niflaħ. Ti xi moru jiklu għajt il-konosi. Le Patrick aħjarle. Xi ġralek mela? Ħaqqet inħoss id-dinja ddur bija. Ma ċċaqlaqlekx l-ilma ta' udnejk? Le, jien se niċċaqlaq baj. Marija! Marija se titlifik il-konosi. Ta' kandu ikel tal-ġen. Platz pakketti bolognesi jiswa 4 liri. Uffax ma ħiċċi hu lili. Għaxent m'intix Marija. Nanti fatku. Dejjem hekk Marija tagħmilli. Sur samut il-papa, bat nibdin il-lista li taħ il-sur debono biex nistidnu. Nistidnu. Xiex? Xiex veri nistidnu, mela ħana sa neħduħ sib l-istadinu kol. Ma naf, xinu, għalli mur din il-lista li taħ il-sur debono, għallu dawnu ma smijiet li nishtiq li jiġu mistidna. Aj, maħej, il-sur Stivala. Tajd, lix li Edward Stivala ux? In fact, il-sur Edward Stivala. Ara, Patrick, murajt li l-papa biex jamil li pjaċi. U jekk joġbu l-sur Edward Stivala, iċebbillu għax jibni s-sanċkelmu, tajjepek? Ma nafxu għalli intom saċċemplu, l-omu satajdu l-om formalment. Mela, il-papa mandux telefon id-dar tal-Madlina. Mandu mobile u kol, imma ma jċempilx minn fuq, u jċemplu l-u biss. Mela, Patrick għajdlu għal-darba jamil kapriċi jċempelu. Isma, ma naħseb li aħjar iċemplu l-om intom ta' għaliex il-papa qiegħed jgħid il kulħadd li se jkunu wieħed tajjeb daqs David Copperfield. Mela aħjar iċemplu l-om aħna nan. Ara ma jfettlilkomx, diġà tilkom li ħatwaqgħuni għaċ-ċajt. Għaċ-ċajt jiġifieri ruqgħaċ-ċajt, jiġifieri. Bil-mod, iva, bil-mod kulħadd iġebbed fija. Isma Marija fejn marret. Pa, John għandu raġun. Mhux ta' nisajem lilna d-dar bil-barranin isna każin, issa jrid noqogħdu nċemplu n-nies ukoll. Xwiċċ! Iva toqgħdu tħarsu lejja xejn taf, illa li xejn tkun li aċċettajt tal-proposta ġew. Imma taf għaliex hux. Ara l-familja tiegħi mhijiex kumpanija taċ-ċiklu, qed tifhem u jekk intu tgħu li tridu toqgħdu tibbu tfunjaw, marbu fjana barra. Ma jekk it-tricks barnexxewx issa mur għandha labra tabra Magic Shop u jabdilhom li hux. Lele ma tmur ikkif. Ċempel il-Marko u għajdu li għaw ġew musa jkun għaw David Copperfieldiet. U laqsek. Trajt għal-lista. Let's go, partita. Partita għal-lista li l-esti li għatu daqqatit li l-Abram de Mor. Somma jimmi nix beħseb li nuqqta u nċassa li jom. Għalek namlu xom biex il-ħim ma tarraħx għaddej. Xorta wahda ma naqbilx. U għara xetlek, għana jfettilkom tu għawni għacċaj. Iba ċenna t-tenna u għaw kacċaj, ċiġi veri, għaw kacċaj. Bella bda seksa u għaw kacċaj, ma tarraħx. Ma t-tkun taħfa li għaw ġew nitman għajinu muxi. Segretà għeta hija kiku taf kem tirrispettaħ, kollox tamillu. Imma, kollox, kollox. Lena taħħa toħodlu l-mima us personali. Un, sta l-immaġina. Xti immaġina, taf kem taf shorthand. Allura, hello, xejn? Il-kiċċajta, tittara eklipsa l-miniskert, l-veru jixraħila. Jina uġu li nittanta, ma mattini xwiċ. Ma Marija, nti xort isbaħ minna taf. Għaddi l-ek għajt? Le, għadni għatħossi daqxajek. Ik, ma dobx jgħidu kapallu. Fa kem jaqlanku il-papa tijak, Patrick? Ma mux tortija, jina mux faru, l-fus ma jinteressawnix. Moruni klu għajt għaddilek? Le, Patrick, għad min dardra. Kolla xe pjana jina ħna. Tajjeb, ħja. Għajt li l-papa tijak biex iċempel li l-mistednin, kolla kem huma, u għahna ħneħdu sip il-komplament, tajjeb. Il-meġik f'kollox. Ivi, vada u kaffarijiet, zaħ. Sip li li l-ek san isparixi mandom xin pa. Isma, tamlu li pjaċirek, joġbok. Għaj, Patrick. Xan għedilkom, ħriġ bla flus u l-mama u l-papa ħarġu jiklu u hija u s-segretari qegħdin fl-offiċċju fuq il-bib għandhom dun id-disturb u ma nistax nitlobhom biex ituni xi flus mill-petty cash mill-money box u għandi ġuħ ma tunix 10 pounds biss. Allura kif rid toħroġ għatikol il-Marija? Għax kun kollu il-Marija, miegħi ma jgħodux jistaqsuni jekk issa niffirmaħ il-kont li jkunu ħejbatu lil-papa, kjarawni waħdi.
Jibatuni, jom il-lowel, meta kien għamel dak l-avvis, ma nistamur imkien bla flus jien. Ara tħabberra sekxie, aħna minna unufti tiħor dal-waqt niklu, hoplat brodu maħna, enti għandik għal kulħattux, Martes. Iva. Marija, enti għam se tikol? Le, kontu nikol għal-ġenifer jina. Mertu xie morru niklu l-konosere, kaddilek? Le, le, Patrick, għadni għet, nħosni ma niflas ġiġat le kara, għanzi s-san ċampilla, ma najla mussan Marija. La jitħossuk ma tiflax, daqsijajn brodu tazzija Martes, tamillek tajjeb. Le, papa, aħjaj le. Marija, satikol maħna. So, aħjaj lek il-papa, Marija, daqsijaj brodu tal-laħam tazzija Martes, jamillek tajjeb. Fl-aħħar telaq is-Sur Patrick spiteri tal-Jaferra. Marija, inti stajt tossaltu sal-bib int, taf lil-Patrick. Wej, ma papa. Wejja, Marija, dak xat f'sen sieri bħalek. Kieku jiena kont Eva, u kien Adam, l-umanità żgur ma teżisti. Aktar flus, taf mar. U l-flus jista' jpoġġihom. Taħtel werqa. Ejja, naqtaw, naqtaw dal-argument. Pa. Sena għamlu għall-illużjonijiet. Xidri dan għamlu, xin għabdu li xaħat tiħor biex iġi u jgħamlu n-naftit Magics. Għajja ħallas. Tibza, xil konta l-Magics, xin nżuduħ ma l-konta li kellu ta' xor. Imma Marko ma għalġ pastizzu ta' zambit kull jħed. Xalli ħiejt il-dak il-qammin. Ma tarax li san ġibu l-barranin f'darna, un bazzantu għam zewġ pastizzu ta' zambit ċib. Jek li tiqa ta' ċajt, Marko, imi sustidinom fil-villa tijaw il-Madlina. Jena għabel miħak, fil-fatti dija tajba, dak il-departiment jħalluħ fidejk. Marta, fejnu directly. Ġib il-directly, ħallin ċempel l-vanni poli għara. Sta ċempillu? O mela, dak weħed mill-aqwa magicians li għanna f'Malta. Jiġi u jgħamlilna ftit magicsu u taċ kemm nibdu pjaċi. Għara kif ta' nagħmlu. Pule. Issa, fuq kollox hemm jista' nitolbuh pjaċir, eh, Sur Debono ta' dax-xogħol kollu. Għalmenu jgħamlilna t-tarma t-fittrijiet. Iva, u jgħamlilna reserved parking għalina biss. Mela, mela. Hello, is-Sur Vanni Pule, please. Jina li jino samut, ma tafnix li, is-Sur Pule. Għanna bżon il-servizzi tijak. Il-servizzi maġiċi tijak. Uisa, għamlinna waħda. Mela, Sur Pule. Mela, għabbel imur għanna fama li nitfu l-affarit fil-komma. Nisi għek iżom nil-komma ftitek, Sur Samut, ok? Naqbat il-maktur nimbut taħfideja iċkien, jixtoro pisir aktar. Zaj, issa, nisi għek taħmel tamel bħalit, nimbut taħftit intu kol, nimbut taħ emme, unraw l-maktur. Bravo! Eżat kif għamaltu għajntom? Pero, Law żbitkom ħanarikom lob oħra din id-darba bil-lazz tal-piġama. Issa, li ħanagħmel dan il-ħabel l-ewwel qed inħollu hekk jien. U għandna ħabel twil nagħmilu oqda u bekk iffurmajna f'dan il-ħabel iffurmajna mor betu ieħor ċilku. Issa, biex naqtgħu normalment ikolna l-imqas. Subajna naqtgħu subajja. U kif qed taraw ġew żewġ daqsijiet differenti. Issa, il-bidu xogħol hija biex inġibuhom wieħed sieħ naqbad tal-femmek, naqbad tal-femmek u jiġu. L-importanti daqtajnieh, inġibuh sieħ, biex iġibu sieħ, kull m'għandek tagħmel. Tagħmellu oqda hekk, u mbagħad taqbad tarf hemmhekk u t-tarf ieħor in-naħa l-oħra, u jekk tixdu għandek ċans tolqot il xi ħadd, onfħela l-oqda, Sur Samut. Dik ħafna mila jien. Tixi dik il-ħabel u tippruva inti. U le mhux jista' xandik dik kollha ara. Ma importax. Aħna hekk jew hekk niltaqgħu il-lejla. Ħanħalli din il-kaxxa hawnhekk għax ma jkollix ċans inġorra lejla. Għandi kollox lest. Importanti li ma tmissu li xejn. Le għax kellha jkun il-problemi li. Narawk, narawk. Għax sibgħu nofs. Hekk jox bok. Ehi, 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 ehi,
Marco, Henrietta tijak għattam li ċi funzjoni jek id-dar ta'kom? Ġiri, għamina mu muxa għal-taqsikni, sax ġol maddina ma tanċemni. Darba milt wieħed papa l-ġorġ b'sajla l-MP, u meta kien tele għalet kien ħagost il-papa. Isma, għalix ta' jkun għandkom xi stoċ super glu għaw. Għalix papa? Għan s-sġilla lek ħalek darba għal-dejja. Isma, tafx qed naħseb? Min jaf li kikun għamlu dan il-kandilabru għawnek? Mele, dak ħalli hemmek jogħġa. Sorry, suġġurament biss. Tajjeb hijad. Hawn ha Patrick. Ela li miskina Martes dejjem teċita ruħa meta nkunu se nagħmlu żomm din il-qasrija. Żomma f'idejk u żomma b'dejk it-tnej ukoll. Titlaqiex minn hekk, ta'? Titlaqiex hekk. Tilħos eċitat jien ukoll. No, min qed jeċitak lilek. Taħ Tony, Marija inti għaddilek. Le għadni qed inħossni. Isma' qod attenta tax naħseb xi virus ikra għandek. Di virus ikra ħadd traħfa lissa Patrick. Ħallikom jammorru. Tlawa tafu li qed isir il-ħin. Nofsi oħra jkun hawn Avra. U aħna jaqblilna ammorru biex inkomplu nbidlu. Anka jenom. Patrick tip għadu. U għandu l-pjanta. Naħseb sur samut edha tisti Marija. Smajn għani b'qabdi l-qasija fidi. Le poġġa f'dik il-ħaġa me karo. Tommi għalix tisti daqsek Marija minni. Pat, ma nafx kif se naqbad ngħidlek. Ar ok, tgħidli xej. Jien naf ta. Oħtok tiffansjani imma ma tix toħroġ miegħi għax inkella jgħidu li qiegħda toħroġ miegħi għall-flus. Da żgur ovvjament. Isma' din il-kaxxa li daħlu xwabel fiha hux. Iva, però ma mistu xejn Patrick. Kif taħdem? Ma nafx, taħseb li qalli segreti tagħha? Oħroġ minn hemm Patrick. Inti mhix magician? Qed nitgħallem biex insir magician Patrick. Taf li joqogħdu tnejn min-nies ġo fiha din. Ma nara. Kif jirnexxielu jevita x-xwabel ma nistax nifhem. U mhux taħseb li qalli? Taskim taf inna fien, ha. L-aħwa. Ma kif ikunu, kif joqogħdu? Tony. Għajdli. Ma tistax tinfetaħ? Ma tistax tinfetaħ. Ipprova Tony. Sen, ħana, sen. Tony, din inqaflet. Inqaflet, ix jiġifieri, sen. Ikkalma, sena. Tony, iftaħli, tax. Ma nistax, sena. Ma tokni. Ikkalma, Patrick. Ma tissabbat għax hekk tissir hemm isir hekk ikollu alla sa tiswa ħafna flus. Ma nistax noħroġ minn. Fil-kaxxa susamu. Għax dal-bulli xi proba. U nara hemm ġo hej. Ebba lu jekk taftan u ma tafx kif tkun. Ftuħ ħalix. Ħani prova. Ma Marija ftaħ li għamilu xi ħaġa. Tissiġillata. Ma nistax noħroġ minna. Ara bin hemm. Forsi voice activated. Ħani prova, stenna. Abra kadabra. Infeta. Patrick. Ipprova u Ara, da mux kinta ċajtafu, jidda ħajib għamalu emġi u rovina, il-funzjoni kolla ħalista. Għamlu xaħġa, fkuni. Prova, Patrick. Jina marriċ il-dissu sammu, tu l-papa jisibuni ġo fija. Da fuli kważi s-sitta u dal-waqġa jil-nis. Jitħallu nixa unġa u fkuni. Ma kistana għamlu għaj. Jina ta' f-sanajdu, ħanajdlu illi tawni għafilni għawġo biex jiprova jisfatta s-serata. Għamlu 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 Hello, ecco la sera. Che vento? Corasse. Addu.
Salute. Hello. Arriti, it's a sort of bono, and a pigeon. In this, I'm out here with Nil Awa, I'm in this. I'm not out here. Papa, I'm not in this. Viva, I'm not in this. Viva, I'm not in this. Għalli niprofa nispjega kollu xint. Nara kemm għawoli u naraw jitħoġ fil-box. Nara mux fil-box. Ġajt il-komplis. Hello, jina Patrick. Hello. Ħalli nispjegalkom kollox jien, eħx ġara, ikkalma Patrick, ikkalma. Dana matlekx Marko dispjaċini. Imma din kienet idea sublimi tal-konsiljer tagħna hawnhekk Abraham De Bono, illi jagħmel speċi ta' maratona Patrick maqful ġodin il-kaxxa biex jara kemm għandu ħilajdu u bekk niġbru flus għall-Community Chest Fund. Ringrazzjakom e taraw bajnikom stess, Sur Abraham De Bono kemm iħobb in-nies ta' dawn l-akwar. Naturalment u l-Community Chest Fund ukoll. U sejjem lina tiljaskit issa wkoll. U fil-fatt it-tifel tas-Sur Marko Spiteri Italja Ferro stess. Sebda din il-maratona ta' raġel maqful ġewwa kaxxa. Bravo Patrick! Bravo Patrick! Bravo! Is-Sur Marko u Sur De Bono se jibdew id-donazzjonijiet billi joffru 100 lira kull wieħed! U issa signori, jekk iġobkom kulħadd jgħaddi għal isef. Għadu signori, għadu. Issa, kulħadd jgħaddi minnaw, issa. Evviva papà! Evviva! Ok, feta ħamala jen il-kaxa vanni pole. Da xej sens komun ridna tamma. Insomma, ma tanċaw fil-bnet bind il-ħabta. Iskollox ma kollox morna tajjeb ġorma, jidrilek. Ma gergir, flaqbu li ma għamiltu xil-magic sinto. Umba tem ħagġa ħra tajba, issa Patrick bi forsi kolli għamil il-maratona. U biex najd li kollox dik ta' sewo ġbitni. U sta Marko minn jaf kif sej biddel il-kunur ma tajjer għal-kontent sponsorship ta' Patrick. Għabel ma tel u majt li darbit għel kaxa u b'tom bax għallu. Fitta, xoħroċ minne. U Patrick xallu. Għallu jini, namel ġimaw ġo. Ġimaw. Prota. Bis jina ma nistax nifem, kif għal illi juħossu ma jiflax. U ba maqfulem ġew. Sempliċi. Għalix? Għaxatlu li wara ġemem ġew, Marija se toħroċ miju. Bizzej, ejwa bizzej, għara kweċa.